Bħalma nafu kien il-Papa Ġwanni 23 li sejjaħ il-Konċilju Vatikan II imbagħad ta' bidu tħejjija u l-preparazzjoni għalih fejn ġew preparati diversi skemi li imbagħad anki jintbagħtu lill-isfqijiet biex ikunu jistgħu jgħaddu il-kummenti. U il-Papa Ġwanni 23 ġabru il-Kummissjoni Preparatorja ġabret dawn il-kummenti imbagħad jiġifieri ħarġet l-iskemi li kien hemm bżonn għal Konċilju Vatikan II. Ġwanni 23 assista għal ftuħ u għal bidu tal-Konċilju Vatikan II. Imma minħabba li jintlaqat minn marda, veru li kellu anke diġà l-età tiegħu, imma nafu li il-Papa San Ġwanni 23 kellu marda terminali u għalhekk jiġifieri miet u biex ngħidu hekk il-Konċilju Vatikan II ħallih fil-bidu tiegħu. U nistgħu ngħidu bħalma maħniex ħaninżlu fid-dettall, però nafu li mal-bidu tal-Konċilju Vatikan II kienu ħafna il-problemi li qamu dwar il-mod, il-proċeduri u anke dwar l-istess skemi li kienu ħarġu. Jiġifieri kien hemm anki nuqqas ta' aċċettazzjoni li xtaqu iktar ċerta novità, ċertu tibdiliet, jew ċertu iktar studju approfondit. Insomma li b'tali mod li d-dokumenti li jkunu ser jiġu studjati isibu anki rifless fit-teoloġija li kienet għaddejja b'mod partikolari il-moviment liturġiku u dak patristiku li nistgħu ngħidu li kienet l-arja friska li kienet qed tonfoħ fuq il-Konċilju Vatikan II. Hemm aneddotu li jgħidu li meta il-Papa Ġwanni 23 kien ser jiftaħ il-Konċilju Vatikan II għadd li nafu li il-Papa Pawlu VI, il-Kardinal Giovanni Battista Montini li kien Arċisqof ta' Milan, il-Papa Pio XII li laħqu Arċisqof ta' Milan ma kienx għamlu wkoll kardinal. Fil-fatt kien Ġwanni 23 li mbagħad kif tela għamel l-Arċisqof ta' Milan, il-Kardinal Giovanni Battista Montini għamlu anke kardinal. U hawnhekk jgħidu dak l-aneddotu li Ġwanni 23 qallu li kieku int kont kardinal li kont tifranka li din il-battikata. Imma dan l-aneddotu li marbut mal-Konċilju Vatikan II kien li meta Ġwanni 23 ġie biex jiftaħ il-Konċilju Vatikan II jgħidu li Giovanni Battista Montini li kellu jkun il-futur Papa Pawlu VI jekk hux lest li jkomplih. Jgħidu li r-risposta ta' Montini kienet inti jekk l-Ispiritu qed tħoss li l-Ispiritu Santu qed jgħidlek biex tiftħu inti il-qassejħa tal-Ispiritu Santu u mbagħad ħalli f'idejh l-Ispiritu Santu jieħu ħsieb jiġifieri ju biex imexxi l quddiem dak li beda. Fil-fatt imbagħad il-Konċilju Vatikan II għadda nistgħu ngħidu l-ikbar eredità għadda f'idejn il-Papa Pawlu VI. Tajjeb li wieħed jgħid li il-bżonn tal-Konċilju Vatikan II kien ilu jinħass. Kien ilu jinħass anke jekk wieħed iħares lejn it-tagħlim tal-Papa Pio XII ma ħass jew ma kienx dak il-kuraġġ li jagħti bidu għall-Konċilju Vatikan II jew forsi żminijiet ma kienux immaturaw biżżejjed, imma nafu li ħallilna ċerti enċikliċi bħal Mystici Corporis li kienu anke bitħejjija għat-tagħlim tal-Konċilju Vatikan II. U Pawlu VI anke bħala Arċisqof ta' Milan kien ta' is-sem tiegħu jiġifieri u wera interess kbir anke fost l-oħrajn li ipprova iżomm interessat li djoċeżi tiegħu. Meta mbagħad ovvjament laħaq Papa kabbar il-kommissjonijiet, daħħal diversi persuni li setgħu jagħtu anke dik l-arja friska. Ma ninsewx b'mod partikolari il-biberija li kellu mal-Kardinal Swenens li din għenitu biex anke ikun
iżom ruħu iktar aġġornat dwar il-pożizzjoni tal-knejjes nordiċi in-naħa ta' fuq li kellhom rol kbira fil-Konċilju Vatikan it-tieni. Ma insomma aħna nistgħu ngħidu li il-Papa Pawlu VI fl-aħħar mill-aħħar il-biċċa xogħol kbira tiegħu kienet kif iwassal u jikkonkludi l-Konċilju Vatikan it-tieni, għaxina ma setgħux jibqgħu hemmhekk Ruma jiddiskutu, rridu jaslu anki għal votazzjonijiet. Kienet xewqa kbira tal-Papa Pawlu VI li kemm jista' jkun il-votazzjoni tkun tirrifletti maġġoranza wiesa u maġġoranza kbira li hija tkun frott ta' dialogu u ta' konvinċiment. U allura kien anki jagħti spazju għad-dialogu u kien hemm dik l-arti kbira tiegħu li jiddialoga, li jipprova anki jintlaħaq kompromess f'sens tajjeb fit-tfittxija tal-argumenti li kienu qed jiġu diskussi u b'mod partikolari naraw anke dik l-attenzjoni tiegħu biex iżomm ċertu ekwilibrju bejn żewġ kurrenti li baqgħu anke preżenti wara l-Konċilju Vatikan it-tieni. Aħna bil-lingwaġġ ġurnalistiku ngħidu il-kurrent progressiv u l-kurrent tradizzjonalista ngħidu ġurnalistiku għax Pawlu VI ma kienx jieħu pjaċir dawn it-termini kien iħobb jgħid aħna t-tfittxija tagħna hija l-verità. Jiena naħseb li llum kulħadd jaraf li s-sem tal-Papa Pawlu VI inkwantu bħala interventi kienu limitati ħafna, però nafu li huwa segwu minn fuq it-televiżjoni id-diskussjonijiet kollha kien sar armawlu apposta biex ikun jista' jsegwi id-diskorsi kollha li kien għaddej, id-diskussjonijiet, imma nistgħu ngħidu llum anke wara ħafna snin, wara 50 sena li fl-aħħar mill-aħħar mhumiex twal ħafna l-Konċilju, nistgħu ngħidu li l-ħidma ta' Pawlu VI ħalliet effett għaliex irnexxielu iwassal il-Konċilju għat tmiem u jagħti bidu anki għar-riformi li kien talab il-Konċilju Vatikan it-tieni.